Raġel ta' 45 sena minħallu nżamm arrestat wara li ġie akkużat li juża vjolenza u fastidja lil martu fil-preżenza tuliedhom għal diversi drabi u li limita l-aċċess għal flus, edukazzjoni jew impjieg għad-detriment ta' martu. Huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Fost l-evidenza li ġiet ippreżentata fil-qorti kien hemm ritratti tal-ġrieħi fuq il-vittma. Il-prosekuzzjoni spjegat li dawn l-inċidenti skattaw wara li l-imputat induna li martu rat wiċċ ħaddieħor. L-avukat tad-difiża talab għal ħelsien mill-arrest u qal li tradiment ta' mart l-imputat kien ilu jinħeba żmien. Semma wkoll kif l-imputat stess għandu ġrieħi ħfief li huma viżibbli u talbet biex jiġi eżaminat. Il-qorti ċaħdet il-ħelsien mill-arrest minħabba l-intralġ tal-provi u laqet it-talba biex jiġi eżaminat l-imputat. Raġel ta' 46 sena mill-Pjazza inżamm arrestat wara li ġie akkużat li ħebb għeddet insulenta u kaġuna biża' ta' vjolenza fuq is-sieħba tiegħu u fuq il-proprjetà tagħha u wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-imputat għandu l-vizzju tal-alkoħol u dan ma kienx l-ewwel inċident. L-avukat tad-difiża talab għal ħelsien mill-arrest u semma kif qatt ma kien hemm swat involut u li l-allegat sikina qatt ma kienet użata fil-konfront tal-vittma. Il-qorti ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest. Mussa Dumbja ta' 34 sena mill-Kosta tal-Lavorju nstab ħati li akkwista passaport ta' ħaddieħor biex jaħrab lejn l-Italja u wieġeb ħati għall-akkużi miġġuba kontrih u ġie kkundannat 12 xahar ħabs. 4 immigranti li l-età tagħhom tvarja bejn is-17 u 22 sena instabu ħatja li kellhom fil-pussess tagħhom passaport fals. 3 mill-immigranti ġew ikkundannati 9 xhur priġunerija kull wieħed u l-immigrant ta' 17 sena intbat 5 xhur ħabs. F'każ separat 7 immigranti li l-età tagħhom tvarja bejn is-17 u 28 sena instabu ħatja li kellhom fil-pussess tagħhom passaport fals. 4 minnhom weħlu 9 xhur priġunerija kull wieħed. It-tlieta l-oħra weħlu 14 xahar, 4 xhur u sena priġunerija rispettivament. Kone Issa ta' 32 sena mill-Kosta tal-Lavorju instab ħati li kellu fil-pussess tiegħu passaport fals u li għamel użu minnu. Il-qorti ikkundannatu għal 9 xhur ħabs.